Tkompli tikber il-problema tal-iskart f'pajjiżna e kif kull lokalità madwar Malta qed tiddomina r-rabja tar-residenti għan nuqqas ta' ndafa fit-toroq. U issa anke s-sindku laburista tal-Gżira Konrad Borġmanxie ingħaqad ma' bosta sindki li fl-aħħar jiem tefgħu dawl fuq din il-problema li qed taffettwa lil kulħadd. Konrad Borġmanxie qal li din tal-iskart hija waħda mill-aktar problemi li qed jaffaċċja pajjiżna bħalissa. Hekk kif stqar li f'dawn l-aħħar 8 snin mara ebda tisħiħ fis-sistema tal-ġbir tal-iskart li fil-bdil tal-iskeda u l-ħin meta dan jinġabar. Is-Sindku tal-Gżira kiteb fuq Facebook li donnu pajjiżna qatt ma sab tarf ta' din il-problema u lanqas biss irid isib soluzzjoni. Saħaq li kemm il-darba għadda suġġerimenti iżda fejn jidħol infurzar qatt ma nbidel xejn. Però issa l-problema tant kibret li hemm bżonn li b'mod immedjat tittieħed azzjoni drastika biex fi kliem is-Sindku tal-Gżira is-sens ċiviku jerġa' jibda jirrenja. Borġmanxie qal li huwa minnu li kulħadd irrid jikkontribwixxi sabiex din il-problema tissolva. Iżda s-sistemi u l-infurzar rridu wkoll jidħlu verament fis-seħħ għax inkella pajjiżna se jibqa' jagħżaq fl-ilma. Fil-post tiegħu fuq il-midja soċjali is-Sindku Laburista semma numru ta' suġġerimenti fosthom li jkun hemm tisħiħ u infurzar tal-liġijiet tal-komun. Apparti dan, skart iġġenerat minn stabilimenti kummerċjali jinġabar biftejn mill-istess kolletturi tal-Kunsill biex ikun aċċertat li qed jinġabar kif suppost. Aktar kmieni dan ix-xahar il-Partit Nazzjonalista wkoll tefa' dawl fuq din il-kriżi tal-iskart fejn spjega kif lokalitajiet li fis-sajf jilqgħu lit-turisti fihom ikun ġenerat iktar skart u allura il-problema hija waħda akbar. Ma nistgħux aħna nibqgħu bħalna magħluq u nħallu l-affarijiet jibqgħu għaddejjin. Għalhekk l-appell tiegħi huwa ejjew npoġġu bil-qiegħda sabiex insibu soluzzjoni għal din it-traċedja li għamel il-Gvern fil-qasam tal-ġbir tal-iskart u naraw kif nistgħu mill-iktar fis possibbli ikonna soluzzjonijiet tajbin sabiex il-sitwazzjoni terġa' tiġi għan-normali. Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jinsisti biex tittieħed azzjoni llum qabel għada ħalli tkun protetta r-reputazzjoni ta' pajjiżna filwaqt li jkun hawn lokalitajiet notfa u tiġi indirizzata din il-kriżi tal-iskart.